Il-kap nazzjonalista Bernard Grech għall nies biex ma jaqoddux iġibu l-iskużi biex ma jattendux għal protesta narħat li ġej minflok insista li għandhom jirranġaw biex imorru. U għal dan f'intervista fuq radju tal-partit tiegħu stess l-4 wara nofsinhar. Tiġix tgħidli għax ma nistax, għax għandi xi ħaġa oħra, irranġa. U ejja sija u nofs magħna. Dwar din il-protesta One News kien irrapporta kif kien id-deputat tal-establishment u l-kap de facto nazzjonalista Carol Aquilina li ordna lil Grech biex iniżlu lin-nies fit-toroq u dan propju fil-jum li jitfakkar it-12 il-anniversarju mindu l-Partit Laburista irritorna fil-gvern fl-2013. F'intervista ta' madwar kwarta, il-kap nazzjonalista Bernard Grech għalhekk. Għaliex dal-gvern anka fil-Parlament irid jalaqlek leħne. Dan hu l-istess kap nazzjonalista li flimkien ma l-istess Carol Aquilina fost oħrajn ma rridux iħallu jitwetta ix-xogħol parlamentari u blajjat u l-insulti tagħhom sansitra ċaħdu lill-Prim Ministru Robert Abela milli għamel stqarrija ministerjali dwar is-serqa tal-kannabis minn container fil-beriks tas-soldati f'Ħazzafi. Nifhem Sur President. Tifhem il-kap tal-Oppożizzjoni nesa illi l-biraħ stess tella status fuq is-social media u talab illi niġi hawnhekk sabiex. Onef karag, ek joġbok, imma sajqaf. Ħanajt dak illi qal il-kap tal-Oppożizzjoni l-biraħ fej qal li ħankunu qed nitolbu li għada. Ippermetti li, Sur President. Onorevoli, jak se tibqa' tajja, is-sedja sospiża. L-istess Aquilina għajar ukoll l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia. U allura, Mr. Speaker, għandek twaqqaf lill-Prim Ministru. Issa jekk inti m'intix kapaċi iżżomm il-Prim Ministru ma dak illi qed tajt. Grazzi. Nafu l-kox naħsbu dwar.